Għal darb'oħra l-prezz tal-fjuwil baqa' stabbli f'Malta filwaqt li żdied fil-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea. Statistika maħruġa mill-Kummissjoni Ewropea indikat dan b'mod ċar. Il-prezz tal-petrol fl-Unjoni Ewropea huwa dak ta' €35, 7 ċentesmi ogħla minn dak lokali, u l-prezz tad-diesel huwa €17 ċentesmu ogħla mill-prezz lokali. Min nofs Jannar tas-sena li għaddiet kien hemm żieda totali ta' 6 ċentesmi fil-petrol u roħs ta' ċentesmu biss fid-diesel fl-Unjoni Ewropea. Iżda fl-istess perjodu f'Malta, il-petrol naqas b'14 ċentesmu u d-diesel b'19 ċentesmu. Dan ifisser li pajjiżna kellu l-ikbar rata ta' tnaqqis fil-prezzijiet għal dan il-perjodu. Il-prezz tal-fjuwil tnaqqas ukoll f'erba' pajjiżi oħra barra minn Malta. Għal dan il-perjodu, l-ikbar żieda fl-Unjoni Ewropea fil-prezz tal-petrol kien ta' 18 ċentesmu fl-Iżvezja, pajjiż li rat minn ċentesmi żieda fil-prezz tad-diesel ukoll. Preżentament hemm 12 il-pajjiż bi prezz tal-petrol ogħla minn dak ta' Malta. Sewwieqa Maltin iħallsu inqas għall-fjuwil minn 346 miljun sewwieq Ewropew. Bl-ogħla prezz għall-petrol preżentament ikun dak ta' €53 fl-Olanda, 25 ċentesmu aktar mill-prezz f'Malta, u l-ogħla għal dak tad-diesel huwa fir-Renju Unit ta' €45, 29 ċentesmu ogħla minn Malta. Dawn l-istatistiċi mill-Kummissjoni Ewropea jindikaw li mindu bdiet l-amministrazzjoni attwali f'pajjiżna l-prezzijiet tal-petrol u tad-diesel naqsu bi 15% u 17% rispettivament. Ċifri sodisfaċenti immens meta mqabbla ma' dawk ta' amministrazzjonijiet preċedenti fejn il-petrol ogħla b'26% u d-diesel b'35%. Dan f'perjodu li dawn naqsu fl-Ewropa b'21% u 17% rispettivament. Dawn iċ-ċifri jġibu fix-xejn allegazzjonijiet tal-Oppożizzjoni li qalu li l-poplu Malti Wawċi ser jibqa' jħallas l-ogħla prezzijiet fl-Ewropa.